Pajjiżna jiddeċidi hu biss min jieħu ċ-ċittadinanza Maltija u ħadd aktar. Iddikjara dan is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat fid-dawl ta' mossa mill-Kummissjoni Ewropea li ħarġet mill-limiti tas-seta' u kompetenza tagħha u bagħtet ittra lil Malta dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Malta tiddeċidi min isir Malti u min le, u dan huwa prinċipju sagrosant illi jgħott mhux għal pajjiżna biss ma jgħott għal kulħadd. Jiġifieri kull pajjiż jiddeċidi min jista' jsir Malti u min le. U liema metodi. Pereżempju inti hawn Malta biex issir Malti tista' tiġi tinvesti hawn Malta, tista' pereżempju tiżżewweġ persuna Maltija, jista' jkun kellek il-qraba li huma Maltin. Alex Muscat qal li l-ittra formali li bagħtet il-Kummissjoni Ewropea lil Malta fiha biss argumenti politiċi u mhux legali. L-Ewropa qed tgħid isma' le mhux intom tiddeċidu min isir Malti u min le. U dan huwa l-argumentazzjoni kollha illi kienu qed jagħmlu Maltin bħalna l-MPs nazzjonalisti Roberta Mezzola u David Casa li dawn l-istess argumenti llum spiċċaw fuq littra illi intbatet lilna. Jiena li nista' ngħid li din littra l-ewwel analiżi li għamilna tagħha ma għandha l-ebda bażi legali, l-argumentazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea hija argumentazzjoni mhux ibbażata fuq il-liġi. Is-Segretarju Parlamentari qal il-Gvern se jwieġeb formalment għall-ittra ta' notifika fi żmien li ġej u l-intenzjoni tiegħu li juża l-miżuri legali kollha possibbli biex jiddefendi l-interess nazzjonali u s-sovranità. U fakkar il-programm tal-investitur individwali se jkun qed jintemm u li permezz tiegħu il-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali investa f'akkomodazzjoni soċjali, tagħmir tal-kura tas-saħħa u saħħaħ iċ-ċentri tas-saħħa. Il-programm wiżen ukoll l-ekonomija ta' pajjiżna waqt il-pandemija u salva kemm il-ħajjiet kif ukoll l-impjiegi tal-Maltin u l-Awċin. Fost l-oħrajn ir-regolamenti l-ġodda se jiżguraw l-ogħla standards fis-settur ta' residenza permezz ta' investiment barrani. Dawn ir-regolamenti se jagħtu l-opportunità lill-individwi japplikaw biss għaċ-ċittadinanza wara 3 snin ta' residenza jew b'eċċezzjoni permezz ta' investiment ogħla wara sena.